B'investiment ta' 100,000 euro, il-biċċerija għandha l-ewwel impjant f'Malta għat-trattament tal-prodotti sekundarji tal-annimali. Salum il-parti l-kbira tal-prodotti sekundarji mill-majjal, iċ-ċanga, in-naċ u l-moss maqtula lokalment jinħarqu fl-impjant termali għat-trattament tal-iskart li jinsab biswit il-biċċerija. Is-sena li għaddiet intremew mal-1700 tunnellata ta' materjal li parti kbira minnu tista' tintuża għal skopijiet differenti. Dan il-materjal jinkludi prodotti sekundarji li jistgħu jintużaw għal konsum uman bħal kirxa u dem u oħrajn bħal rum ta' xi annimal li jista' jintuża skopijiet dekorattivi jew fi snajja tradizzjonali. Stefan Kakija, l-uffiċjal responsabbli mill-biċċerija, spjega kif se jaħdem dan l-impjant. Dak li huma animal byproducts li huma madwar 80,000 tunnellata sal-lum sfortunatament ikolli ngħid qegħdin jintilfu, qegħdin jintremew, aħna ħankunu qegħdin ninvestu biex nivvalorizzawhom biex waqt li nifrankaw il-flus u ngħinu l-ambjent fl-istess ħin nkunu qegħdin innidu mill-ġdid lura fis-suq lokali prodotti tradizzjonali fosthom il-kirxa illi sal-lum intilfu għal raġuni jew oħra. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalos spjega kif l-użu tal-prodotti sekundarji tal-annimali intilef fl-aħħar snin, b'mod partikolari meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Dak iż-żmien il-metodi ta' proċessar li kienu jintużaw ma baqgħux aċċettabbli u ħadd ma daħal għall-investiment meħtieġ biex prodotti li kienu ilhom jintużaw għal mijiet ta' snin jitfantnew u jiġu valorizzati. Din il-miżura li hija importanti ħafna kemm mill-aspett li das-settur nagħmluh iktar sostenibbli mill-aspett ekonomiku kif ukoll mill-aspett ambjentali.